Is-solitudni għandha ħabta tidħol f'ħajja il-bniedem mingħajr stedina. Iżi Mikallef li ħolqot il-grupp magħmul minn nisa għan nisa bl-isem ta' Women Over 40s Let's Hang Out, qalet li ħolqot il-grupp f'mument meta sabet ruħha waħda u llum tajt li dan il-grupp bidli ħajjitha. Kont qed inħoss li għandi bżonn nitkellem ma' xi ħadd mara. U bdejt ngħid as such forsi ommi kbar, inti m'għandix, ħbieb bħalissa jisu kulħadd busy. U bdejt ngħid imma nisa bħali xi jagħmlu. U fl-2022 ġieni mument fejn ħanamilha. L-idea kienet li norganizza affarijiet differenti illi jiena nemmen li kull mara għandha bżonn grupp ta' nisa li tista' tiltaqa' anke jekk sempliċi kafè jew mixja u tiftaħ qalbha. U dak li jkun jissapporti anke billi jisma'. Waħda mill-ewwel membri tal-grupp kienet Arjan li qalet lil TVM News li jekk wieħed iħossu waħdu m'għandux jingħalaq ġewwa. Tajt li s-solitudni hija mifruxa. Sibni sejf, dik il-kelma li jina nieħu pjaċir niltaqa' ma' kulħadd biex naċċenna mhuwiex ġast tan-nies li huma single jew separati jew hemm nisa wkoll miż-żewġin professional, minnu housewife, minnu forsi min nord, minnu fis-south. In-nisa huma kollha differenti, imma kollha għandna l-istess bażi. Kemm jgħidu li n-nisa jkunu impikati ma' xulxin? Tal-grupp mhix qiegħda hekk. Il-grupp jikkonsisti f'nisa minn 40 sena l fuq, l-ikbar waħda għandha 70 sena. Huma qalu li l-ikbar sodisfazzjon għalihom u li jgħinu lil min iħossu waħdu billi jkunu ta' spalla għal dawn in-nies li jbatu mis-solitudni.